Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, minbira til-frott ta' ġiftija f'Ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Slim għalik Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, Mbira kil-frott ta' ġiftija ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Slim għalik Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, mbira kil-frott ta' ġiftija ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Slim għalik Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftija ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Slim għalik Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftija ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Slim għalik Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftija ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Slim għalik Maria, bil grazia mimdija, il-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftija ġesu. Addisa Maria, malla, itnopalina mitimbi, issa u fissija tal-montana, amen. Il-missir lill-Iben u lill-Ispirtu Santi. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Kemm jista' jkun dawk in-nies li hemm l-misfel jitilgħu l-għaw fuq.
Isem tal-Messir, tal-Ben, tal-Spiritu Santu. Amen. E un inġabru għal dal Rosario, fil prezenza ta' Omna Maria, il-Sinjura ta' Borċi Nadur. Għanasbu fl-imkien fuq il-misteri ta' tbatija ta' Sinjur tana Ġesu Kristu. L-intenzjoni tana huma l-paċi fil-dinja, għal-konverzjoni u għall-irwieħ tal-Purgatorju. Alla tana. Isma tana, eħsejna u l-ħafmana, gloria l-Messir, l-Liben u l-Spiritu Santa, kif kim il-bidu issa u dejjem, jibqa dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, orina l-intijona, għalik isma tana, ġessu twile tal-ina, rritikum liben tijek panna. O Ġesu tijek, aħfrinna d-nubidna, ħarrisna l-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. L-ewwel misteru ta' tbatija naħsbu, f'meta sidna Ġesu talab fil-ġnien taż-żebbuġ u wereq għaraq tad-demm. Ġesu ġihdejn id-dixxibli u kienu reqdin u qal lil Pietru ma flaħtux tisru sija waħda miegħi, isru u itolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. L-Ispirtu mħeġġeġ imma l-ġisem dajjef. Reġa dbiet ftit minnhom u talab hekk: Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, iżda kif trid int ikun magħmul. Naduraw ko Ġesu un-berkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Missierna li inti b'smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int fis-semgħi jidha fl-art. Slim għalik Marija, bi-grazzi l-Mimrija, il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa, birk inti fil-għod tajf ftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bi-grazzi inti Mimrija, il-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa. Birek il-frod ta' ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malta, il-ta' palina fil-bib, il-ta' s-sejata l-ta' għana. Islim għalik Marija, bi grazzja inti mimlija, il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frod ta' ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malta, il-ta' palina fil-bib, il-ta' s-sejata l-ta' għana. Islim għalik Marija, bi grazzja inti mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Islim għalik Marija, bi grazzja inti mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malta, il-ta' palina fil-bib, issa s-sejata l-ta'na, amen. Islim għalik Marija, bi grazzja inti mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija Malta, il-ta' palina fil-bib, issa s-sejata l-ta'na, amen. Islim għalik Marija, bi grazzja inti mimlija, il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Għadisa Marija Malta, il-ta' palina fil-bib, issa s-sejata l-ta'na, amen. Islim għalik Marija,
Migrazzja int mimlija. Il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu.